Għall-ewwel darba ġew iffirmati żewġ ftehimiet bejn Malta u l-Bangladesh li fost oħrajn se jistabbilixxu konsultazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-ftehimiet ġew iffirmati mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ ta' Malta Carmelo Abela u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Bangladesh l-Eċċellenza tiegħu Dr. Abdul Momen fit-tmiem il-laqgħa li matula tfakru l-40 anniversarju mit-twaqqif ta' relazzjonijiet diplomatiċi. Iż-żewġ ministri qablu li jsegwu l-implementazzjoni immedjata ta' dawn il-ftehimiet permezz tal-laqgħat ta' konsultazzjoni politika fil-bidu tas-sena d-dieħla. Iktar tard iż-żewġ ministri ħadu sehem fil-Malta Bangladesh Business Forum imtella mill-Kamra tal-Kummerċ Maltija li kellu li tep relazzjonijiet kummerċjali bejn iż-żewġ pajjiżi. Waqt il-laqgħa l-Ministru Momen saħaq li permezz ta' dawn il-ftehimiet qed tissaħħaħ relazzjoni bejn żewġ pajjiżi li qed jikbru bl-istess pass ekonomiku. Fisser kif Malta l-Bangladesh qed jara opportunità biex jitkattar dan it-tkabbir. Since we are growing fast, we are expanding our trade all across. This is an area where Malta can work as a vehicle and to promote our goods at the same time make money. Fisser kif pajjiżna huwa sieħeb strateġiku għal pajjiżu hekk kif joffri aċċess għas-suq waħdini Ewropew. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ il-Perit David Xwiereb qal li ġew identifikati żewġ oqsma ta' kooperazzjoni bejn intrapriżi Maltin u dawk fil-Bangladesh, it-turiżmu u l-qasam marittimu. L-opportunità fil-settur marittimu fejn aħna ovvjament huwa port ferja tad-dinja li huwa importanti l-istess il-Bangladesh u lura naħseb hemmhekk hemm expertise lokali Malti li jista' jintuża biex ikabbar faċilitajiet jew jgħin biex ikabbar faċilitajiet ġewwa l-Bangladesh. Il-Ministru Abela fisser kif l-aħħar snin il-kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi żdied minn madwar 2 miljun euro fis-sena bejn is-sena 2004 u l-2013 għal madwar 5 miljun euro fl-aħħar 5 snin. Qal li l-pass li jmiss u li jiġi negozjat ftehim għal ħelsien ta' tassazzjoni doppja bejn iż-żewġ pajjiżi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.